Il-Pulizija Taljana arrestat wieħed mill-allegati mħuħ involuti fl-importazzjoni ta' droga kannabis f'Malta minn sqallija permezz tal-katamaran. Stqarrija tal-Gwardja di Finanza ta' Napli qalet li f'operazzjoni li involvit mal-200 uffiċjal ġew arrestati 20 persuna u kienet immirata fuq 3 familji sinonimi mal-importazzjoni u traffikar ta' droga fl-Ewropa. F'din l-operazzjoni ġie arrestat ukoll Jeremia Esposito, Naplitan ta' 61 sena, li fil-passat kellu rabtiet kummerċjali ma' Malta fejn kien is-sit ta' ristoranti fil-waterfront tal-Birgu u f'Witilajn. L-istqarrija tal-Pulizija Taljana spjegat li d-droga kienet toriġina mill-port ta' Bonaventura fil-Kolumbja, imbagħad minn hemm id-droga kienet qed tintbagħat lejn l-Italja u Spanja. Id-droga li kienet titwassal Malta kienet tgħaddi minn sqallija fejn imbagħad kienet titwassal Malta moħbija ġo vetturi fuq il-katamaran. L-investigazzjoni waslet sabiex ġie żvelat li esponentoli tal-familja mafjuża magħrufa bħala l-familja Ġenovese xtara kunsinja ta' 100 kilo marijuana li kienet waslet ġewwa maħżen fi Sqallija. Minn ġo dan il-maħżen, id-droga kienet tgħaddi għand persuna magħrufa fil-grupp Cappello fejn imbagħad kien jikkoordina ma' Esposito sabiex id-droga titwassal fis-suq Malti. Fl-istess operazzjoni l-Pulizija Taljana waqfet ukoll 40 kilo oħra ta' droga li kienet intenzjonata għas-suq lokali. Apparti droga, il-Pulizija konfiskat ukoll aktar minn 160,000 euro fi flus kontanti flimkien ma' arma tan-nar u xi munizzjon. Minn fost dawk arrestati 10 minnhom baqgħu jinżammu arrestati fi djarhom.